Art li iktar ma mmorru iktar qed issir popolari jisima l-epoxy flooring. U għaliex hija tant popolari din l-art għax tista' tgħid illi ssir b'mod partikolari. Mela, Karl, kif inti l-ewwel ħaġa? Kif issir l-epoxy flooring? Epoxy flooring hija tip ta' resin, palem oħrajn, mhux epoxy biss, hemm forsi polyurethanes, hemm ħafna varjanti tagħhom ovvjament. Imma di partikolari l-epoxy flooring hija art li wara li tiġi applikata jkollha reżistenza għolja mekkanika, ġifieri ma tiġix damaged meta tintlaqat b'xi affarijiet. Joqgħod ħaġa fuqha. Kif ukoll kimika, ġifieri jekk twaqqax kimika partikolari ma tittebbax, ma tinqalax. U tiġi applikata fuq art esistenti tal-konkos jew art tal-madum, tista' tapplika fuq ħafna surfaces differenti. U fej issib għall-iktar? Ġifieri fej l-iktar mill-esperjenza tiegħek, fej l-iktar li jmorru għalija dil-art? Tapplika fuq żona industrijali, eżempju ġo xi industrija, żona industrijali fejn m'int għandek bżonn li l-art ma toqgħodx tfarfar, ġo garaxxijiet. Ħafna affarijiet. Ġo garaxxijiet, ġo parkings, kif ukoll ġo laboratorji fejn għandek bżonn li jkollok indafa u li inti ma jkunx hemm trabbijiet fuq dak li qed tagħmel, ġo kċejjen fejn l-iġjene hija importantissima. Ovvjament għandha wkoll applikazzjonijiet dekorativi, ġifieri inti tista' tkun kreattiv u tiegħek kuluri partikolari effetti. Hawnhekk għandna eżempju. Kuluri vera sbieħ. U eżempju, fejn forsi gosti, hemm min ma jogħġbux, hemm min jogħġbu, ma l-possibilitajiet huma diversi, ma ta' ma jispiċċaw qatt. Allura flessibbli minn dak il-lat, tip ta' art. U meta, għax ovvjament aħna dejjem nikkomparaw dak xogħolna, meta tqabbel dit tip ta' art ma' madum eżempju normali, bħala prezz. Il-prezz huwa bażikament kompetittiv immens, kważi se tgħid l-istess ħaġa. Ċertu vantaġġi li għandek f'dawn it-tip ta' artijiet hi li tista' tapplikhom fuq xi ħaġa eżistenti. Ġifieri avolja il-madum, but avolja l-applikazzjoni u l-kost tal-materjal tikkompara ma' madum, jew irħam eżempju skont, l-applikazzjoni tiegħu tinvolvi li jagħmlulek nies professjonisti xorta waħda, imma tista' tħalli il-madum tiegħek eżistenti, jew x'għandek eżistenti hemmhekk u tapplika fuq mill inti tifranka tkissir, rimi, tqandil, dewmien. Dak huwa waħda mill-vantaġġi ta' daw it-tip ta' resin, li nistgħu napplikaw fid-djar tagħna u fil-post ta' xogħol ukoll. U din ta' hawnhekk hija l-istess materjal? Dan hawnhekk qed nagħtu eżempju għandna sampl fejn qed nuru żebba li hija epoxy f'dan il-każ, applikata fuq surface tal-konkos jew tal-kisi. F'dan il-każ hija żebba ta' kulur wieħed, jista' jkun kif naraw hawnhekk għandek option fejn tħaltilha kuluri u. Ekku, tista' tagħmel logos, tista' tista' tapplika b'da ħafna modi, tista' tkun kreattivita' hija l-limitu tiegħek imbagħad.